Bil-Malti ngħidu l-ġurnata minn filgħodu turik u hekk ġara wkoll għal Ġesu. Ftakru ftit f'dik il-ġrajja ta' meta Marija u Ġuseppi ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. X'kien qal ix-xwejjaħ xmun fuq Ġesu? Qatt ikun sinjal li jmerruh. U Ġesu kien konxju ta' dan matul il-ħajja kollha tiegħu li hu minkejja li kien l-ikbar u l-isbaħ sinjal tal-imħabba Alla l-bnedmin kellu ikun sinjal ta' kontradizzjoni. Insellmilkom u nistedinkom għal 246 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Fl-ewwel qari ta' dan l-20 ħadd ta' matul is-sena, l-Iskrittura tippreżentanna il-personaġġ il-figura qawwija tal-profeta Ġeremija. Fil-missjoni tiegħu Ġeremija nafu mill-ktieb tiegħu stess kien ukoll sinjal ta' kontradizzjoni. Ħallas bil-qares għal fedeltà tiegħu li jippriedka dejjem il-verità u li jwettaq perseveranza u fedeltà il-missjoni tiegħu bħala profeta. Sinjal ta' kontradizzjoni għax il-kelma Alla mhijiex zokkor biss, imma kelma li tisfida, kelma li tqanqal, kelma illi tisfidana għal konversjoni u mhux dejjem nieħdu pjaċir biha. Ġesu fil-Vanġelu jitkellem minn nar li kellu jġib fuq l-art. Jista' jkun li Ġesu qed jitkellem minn nar tal-Ispirtu Santu li ħeġġu biex iwettaq il-missjoni tiegħu sal-aħħar, sal-għotja sħiħa tiegħu fuq is-salib. Ġesu jistedinna nimtlew b'dan in-nar, b'din il-ħeġġa biex inkunu fidili għas-sejħa tagħna li nkunu dixxipli tiegħu. Konxji iżda illi bħal Ġeremija spiss inkunu sinjali ta' kontradizzjoni. Aħna nafu illi mhuwiex faċli tkun dixxiplu ta' Ġesu fil-kultura tal-lum, fiż-żminijiet tal-lum. Anzi, min jistqar li huwa ta' Ġesu u jipprova jkun xhieda tiegħu, spiss jitkubina, jadduna biż-żmien, jasbuna nies ġejjin minn żmien ieħor. In-nisrani wkoll bħal Ġesu irid ikun konxju illi biex ikun fidil għall-missjoni tiegħu li anki hu jkun sinjal tal-imħabba Alla fost il-bnedmin irid ikun lest għal persekuzzjoni. Hija l-persekuzzjoni fina li minnha tkellem il-Papa Ljun 14 propju f'wieħed mill-ewwel diskorsi tiegħu. Jadduna biż-żmien, jasbuna ta' żmien ieħor kien qal il-Papa u hekk hu. Imma msieħba ma' Ġesu bħalu minkejja li nisfidaw lil ħaddieħor bl-imġiba tagħna. Nistgħu nkunu tassew bħal Ġesu sinjali tal-imħabba Alla fost il-bnedmin. Jalla nilqgħu din l-isfida. Nsemmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.